Partijiet minn triq Louis Wettinger jew kif nafu aħjar il-bypass tal-Mellieħa se terġa' tingħata ġdid wara li x-xogħol ma laħaqx il-livelli meħtieġa. Ħabbar dan il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura tal-pajjiż Ian Borch fejn irrimarka li dan kollu se jsir bi spejjeż tal-kuntrattur. ċertu partijiet tal-Mellieħa bypass ma laħaqx il-kwalità mixtieqa mill-Gvern, mill-awtoritajiet, minn Infrastructure Malta u ser il-kuntrattur ikun qiegħed spejjeż tiegħu jirriservissja f'dik iż-żona fejn hu ma laħaqx il-livelli mixtieqa. Waqt il-ħin tal-mistoqsijiet fil-Parlament, it-tlieta fil-għaxija, il-Ministru Ian Borch irrimarka li dan il-Gvern stabbilixxa livelli ġodda ta' kif għandu jsir ix-xogħol u saħaq fuq il-kontabilità u l-użu sew ta' flus il-poplu. Dan huwa l-mod illi aħna rridu nkomplu naħdmu, maħniex se nippermettu ċenteżmu mqar wieħed illi ma jew jikkomprometti il-kwalità illi bija naħdmu, minix se nħalli illi x-xogħol li qed nagħmlu bħala gvern b'investiment bla preċedent ta' 700 miljun ikun suġġett għal kwalità inferjura. Din it-triq saret b'investiment ta' 2 miljun euro u fija diversi aspetti ta' sigurtà fosthom dwal fit-toroq u Central Strip li tipproteġi lis-sewwieqa li jgħaddu minn din it-triq fit-tramuntana ta' Malta. F'din it-triq saru wkoll xi korrezzjonijiet minħabba li kien hemm partijiet mit-triq li kienu iktar dojoq minn oħrajn u għalhekk it-triq ġiet irranġata biex il-karreġġjati ikunu maquda wkoll l-istess it-tul kollu tal-bypass.